wara jkollna ċans inkellmuhom. Lanqas l-istilel nimlew ismewwiet, lanqas ir-raġġi tax-xemx mażżerniet ma jispuġġu mill-għajnejk meta nkun ħdejk. Lanqas il-wiesa tal-isbaħ miraq, lanqas il-ħoss tal-mewġ mal-blat ma jtini s-serħa ħalmeta nitaq. U jekk is-sema jittallem jiswiet, it-triq tiċċajpa nitilfu l-xulxin, nibqa' inħuf sakemm lilek insib. Din hija storja li bnina mill-bib, kejna u fraħna fl-ikra u s-sabiħ, postok ma jieħdu ħadd, inħobbok kif inti. Jekk hemm lura u nibda minn ġdid, kull ma għaddejna lest nerġa' naddih, m'hemm xejn li nbiddel fih, inħobbok kif Inti u jien, storja bla tmiem, inħobbok kif inti l-ħlewwa tal-għasel tant-tnin, inti l-fwieħa fi-ġnien ġiżimin, tagħtini n-nifs mill-ġdid lilek irrid. U jekk il-ħolm neħlomna flimkien, jisfaxxaw jien u jinħeba x'imkien, ma nħallik waħdek qatt lili issir. Din hija storja li bnina mill-bib, kejna u fraħna fl-ikra u s-sabiħ, postok ma jieħdu ħadd, inħobbok kif inti. Jekk immur lura u nibda minn ġdid, kull ma għaddejna lest nerġa' naddih, m'hemm xejn li nbiddel fih, inħobbok kif Kullu paġna ġdida għalina tnejn, l-istorja tibqa' sseħħ. dak li miktub u dak li għadu ġej ma jwaqfu ħaddu xejn. Din hija storja li bnina mill-bib, kejna u fraħna fl-ikra u s-sabiħ, postok ma jieħdu ħadd, inħobbok kif inti. Jekk immur lura u nibda minn ġdid, kull ma għaddejna lest nerġa' naddih, m'hemm xejn li nbiddel fih, inħobbok kif Inti u jien, storja bla tmiem, inħobbok kif Proset hemmhekk lil Dominic u lil Ina inħobbok kif nistedinkom titħlu hawnhekk fuq is-sufan tiegħi tħossukom komdi. Kif intom? Mux ħażin, mux ħażin. Kif inhu għaddej is-sajf? Ħajdu li x-xogħol, le, mhux biżi, tajdu Mux li ħafna baħar. daqsek. Imma xogħol bit-tifel xorta, sa? Ikollna ħafna Meta aktar. jikbru, iktar. Żgur, ikollok issa, xogħol. kemm għandu żmien? 7. Allura. Ovvjament is-sajf ippjanajni li nkunu aktar relaxed, rilassati, ħina imma Dak mhux kien il-pjan, aħna mhux qegħdin ngħidu x'qed jiġri, aħna ngħidu il-pjan il-pjan kien. kien, però naqra hemm ħin ta' ma mhux daqskemm xtaqna, xorta ifhimni, once li tkun taħdem għal rasek u hekk, taf kif? Eħe, jinbidlu, ix-schedule tinbidillek, Tnejn naħdmu għarrasna. ix-schedule tinbidillek, plas li ħafna ħin għat-tifel. Fimt? Musta qiegħed tikber bħalma tajlu kun irid Aktar ħin. Jien għali. Isma' il-kanzunetta ma nistax inħobbok kif inti miktuba Hija partikolarment mamula għalikom jew le? għalina. Ejja, miktuba għalina. U kif tajt is-song, speċi nħobbok kif int, bit-tajjeb u l-ħażin tiegħek imma xorta nħobbok.
Imma hija l-istorja ta' mħabba ta' Iva. bejnietkom, Iva. ġifieri, għax. Nishtaqt nwassal. Skużawni qed tħodaq xejn fil-persona. No Le, problema, le, xejn. le, Jena meta rajt il-lyrics, ħassejta li bija nistaw inwaslu messaġġ. Illum il-ħajja kifet tara ġiri l-emmulaw u saret stressjanti ħafna. Allura, ġiri ma jkollok xin, ġiri l-domnik kemm ngħidlu ċaw fil-ħodu u fl-ċija good night. Ġiri ma jkunx hemm ħin li mhux tajjeb, imma ma nsibux ħin, fimt? Allura, xtaqna nwaslu messaġġ pożittiv, jiġifieri jekk ikun hemm rida mit-tnejn, ikun hemm l-ups and downs, imma jekk tħares li jiena dak riżma ma rridx nitilfu, allura les nissagrifika ruħi l-istessu. Fimt? Jiġifieri hemm it-tajjeb, jekk persuna tara fejn it-tajjeb tiegħu, sajħer ikun għamel ħafna ġinu dak il-ħin tħossok naqra, imma tara it-tajjeb tiegħu bla trid tibda tibret taf kif, nħobbok kif int, ma ħadd mhu perfett, taf kif, speċi nħobbok bid-difetti. Int kif int, int kif int. Kif int. Imma kif qed taħdmu flimkien, mhix l-ewwel darba li qed taħdmu flimkien, imma kif qed tippreparaw, ma nafx hekk hux Dominic il-fatt li jaħdem f'da s-settur iktar u tkunx iktar iddisciplinat magħina, għal m'għandekx problema xina, ġifieri. Irid inkun jien biex ngħidilha isma' jien għaddu naqra s-song għax. Però busy wkoll, busy, all right, ma ntix tort. Pero kultant, jiena l-fat li naħdem kif f'da s-settur tal-mużika, jiena perfezzjonist ħafna, ħafna, u fil-fat, jekk qed ngħidu fuq is-song, jekk ikun hemm ġlied, kważi fuq hekk, li nkun qed nirrehearsjaw, jien naf nara xi ħaġa ħażina jew tara xi ħaġa ħażina lili u niddiskutu. Ġerment, jien aktar imbagħad meta songs ikunu tiegħu, il-kompożizzjoni tkun tiegħu, għax li jgħidu mill-bidu sal-aħħar, issa dis-song kompożizzjoni kitba minn tiegħu ta' Mark Xikluna. Allura jekk għandi idea li nistgħu nagħmlu hekk, kolli naqra sej taf kif. Tkun tiegħu ma tantx ikollok xejn. Le, xejn ma jkolli, xejn. La, ma ippermetti li żomm daqsxejn, ħan nippruvaw nifhmu di. U għax ikun diġà penġi f'moħħu, allura tiġa jaf xi jrid. Le, jgħid li isma' minni, hekk, ngħidu ma ħalli nagħmlu l-wejt tiegħi, ħalli mor ħażin, darbora ma rġgħux nagħmlu ma l-inqas. Ikolli dik is-sejn kun għamilna hekk, fimt? Ifhimni, ma jmorrux kantanti oħra ħasbu li jekk nikbilhom xi song jgħidu Le, il-fatt li taf lilek jista' jkun li taħseb iktar, fil-fatt qaltlek għax mhijiex tiegħek, tasal iktar tajlu, ovvjament nimmaġina li l-kompożitur ukoll għandu l-ħsibiet tiegħu bħal kulħadd. Imma inti ma tkunx tafu, mentri raġel tiegħek tafu iktar allura hemm ċans. U jekk naħseb il-kompożitur jgħidli lejn biddilha dik in-nota. Rajt mela le, jekk jgħid li Dominic wara 3 darbiet, naqbad il-headphones, ngħidlu għal-ħuda inti s-song. Għamilha. Għax Dominic taf kif. Għax tabbużek tal-relazzjoni. Jiena ngħidilha l-aħjar tagħha jiena naf jiena x'toffri u jiena fejn tasal. ċerta kantanti mhux dejjem tkun taf fejn jaslu u x'joffru. Għarek tagħmel xi ħaġa ħażina jħan ngħidha isma' le ma tagħmilx sens, tgħidli le tajba jekk naħseb li jiena ma tagħmilx sens għalija no, tagħmilix. Daqsek, insa l-ħad. Ma l-ġid, Ma nagħmilha nixa fejn l-ġid. negozja jina di. Le. Daqsek. Apparti il-mod ta' kif se tagħmlu l-performance tal-kanzunetta tagħkom, il-mod ta' kif se tkantaw. Diħa ngħidha x'Dominic naf li ħsieb, però l-aħħar darba konna f'konkors ieħor, nutajt li anki nagħtu ħsieb li inti tidher tajjeb pereżempju. Imma kif tippreparaw għalihom meta jkunu ġejjin festival u issa qegħdin it-tnejn li intom involuti fih? Ifimni din is-song nistgħu ngħidu ħanżommuha sempliċi kemm tista' l-kliem u l-mużika tantu ma sbieħ li m'hemmx affarijiet ħafna kif inhi anke l-kanzunetta x'tagħmel, xtaqna nwasslu l-messaġġ, inżommuha sempliċi ħalli joħroġ dak il-messaġġ naturali. Isma' jiena nawguralkom li tmorru tajjeb fil-19 ta' Settembru għal konkors Kanzunetta Indipendenza. Nieħu pjaċir ħafna li narakom flimkien għax huma ħbib bar tiegħi wkoll. Good luck. Però naħseb li ħaġa importanti tuħdu pjaċir intom, għax dejjem nemmen dik li jekk tuħu pjaċir inti anke n-nies li qed jaraw. Ħanejlek kultant meta tkun f'competition hija sabiħa wkoll talet tikkompeti, però tajjeb li toħodha bħala sports u li tuħu pjaċir dan huwa l-hobby, dan mhux il-full time, kważi ħadd huwa l-full time tiegħu il-kant. Full time hekk biss. Just tieħdu bħala hobby u tuħu pjaċir li qed tikkompeti. Ġdida, tmur on stage, ħadd kanta live u you enjoy it.
Nawguralkom li Thank jkollkom you. suċċessi Thank you. għal 19 ta' Settembru konkors Kanzunetta Indipendenza. Aħna mmorru l-waqfa qasira ta' riklami b'qaw hemmhekk b'qaw segwu l-programm għal frisk.